Iva, Claudio, ir-reazzjoni tagħna għall-isqarrija li ħarġet l-MEA fejn qed tissuġġerixxi biex il-ħaddiema tal-gvern inaqsu mid-dħul tagħhom hija ta' rabja, naturali. Il-ħaddiema rrabjati kif xi ħadd għaddit rasu joħroġ biha din l-idea. F'dan il-mument fejn il-ħaddiema tas-servizz pubbliku s-settur pubbliku l-iktar li qamu għall-okkażjoni il-dawk irridu naqtaw id-dħul finanzjarju tagħhom. Lil min? Lill-pulizija jiġifieri li qegħdin kontinwament iżommu l-bon ordni u jaraw li kulħadd qed jimxi mal-liġijiet. Lil min? Lill-armata li kontinwament qed tagħmel dan ix-xogħol kollu b'sigħat addizzjonali li x'qed jissuġġerixxu? Illi għamilna ftehim ftit ġimgħat ilu mal-gvern biex jieħdu ħlas addizzjonali għas-sigħat żejda li jagħmlu u ma jonoraħħiex il-gvern. L-uffiċjali tad-detenzjoni li mbażwrin bix-xogħol mhux qed ilaħqu kulħadd jaf kemm għandna detenuti bħalissa f'pajjiżna x'nagħmlu daw. Ma ntuhomx l-overtime, ma nħallsuhomx tal-ħdud. L-uffiċjali tal-ħabs qed jaħdmu ġimgħa ġewwa u ġimgħa barra il-bot mill-familja x'qed jissuġġerixxu daw li ma ntuhomx overtime. L-uffiċjali tal-komunità li marru lil hinn mid-doveri tagħhom u qed iqasmu x-xirjiet, qed iqasmu l-mediċini l-persuni vulnerabbli. U żgur li hemm rabja fost il-ħaddiema. Bil-fors, għax il-ħaddiema taċ-ċivil l-iktar li qamu għall-okkażjoni f'dal mument, aħna nissimpatizzaw mela le mal-employers u l-MEA taf illi il-Workers Union qed tikkopera mal-employers u qed tagħmel temporary agreements għax nifhmu wkoll li għaddejjem minn żmien diffiċli u nissimpatizzaw mal-employers li għalaw daqqa wkoll. Però le bir-rispett kollu ma tiġix tgħidli illi naqsu mill-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tal-gvern jew tal-entitajiet tal-gvern ma tarax. Dispjaċuti iva. Dispjaċuti jekk jaf xi ħaddiema illi huma jagħmlu xejn jidentifika min huma. Da x'aħna ngħidu rifieri. Illi min qed jaħdem bit-teleworking mu jagħmel xejn dak qed jagħti servizz l-istess minflok mill-uffiċċju il-Belt u l-Forjana qed jagħtih mis-servizz mid-dar. Xorta jaħdem? X'nagħmlu da? Intuh nofs paga ġifieri? Le, ismani, dawk it-tip ta' sqarrijiet jien bir-rispett kollu qabel joħorġu irridu jaraw il-fatti x'inhuma. Il-ħaddiema tas-servizz u s-settur pubbliku f'dal mument għamal l-okkażjoni bir-rispett kollu lejn kulħadd, u għandna nkunu kburin li dawn il-ħaddiema qed jgħinu biex nelbu din il-pandemija. Grazzi ħafna. Grazzi.